Sinjuri, nselmilkom nqakom għal din l-edizzjoni tal-programm Flusek. Illum miegħi fl-istudio nilqa' lil Mario Farrugia li mewser nitkellmu dwar il-pensjonijiet. Aktar nibda nitkellem miegħek Mario, nerġa' nilqa' fil-programm mhux l-ewwel darba, mhux wiċċ ġdid tal-programm Flusek. Illum ser nitkellmu dwar il-pensjonijiet, id-diskussjoni dwar il-pensjonijiet hija waħda pjuttost delikata. Kemm hi sostenibbli sistema tal-pensjonijiet preżenti li għandna bħalissa f'pajjiżna, Mario? Grazzi. Fatt kull stat li jipprovdi pensjoni din nistiegħu qed iħoss piece finanzjarju kbir. Li mhux bil-fors is-sistema li tkun għaddejja biha hija tibqa' hija jew tibqa' sostenibbli. Raġunijiet huma varji. Biex nifukaw fuq l-iktar tlieta prinċipali, l-iktar kawża ta' dan kollu hija l-fatt li fid-dinja tax-xogħol dejjem qed ikun hemm nies inqas jaħdmu biex isostnu il-pensjonijiet tan-nies li jkunu qed jiġu pensjoni fl-istess żmien. Biex nagħtu ftit figuri, pereżempju, fil-1950 kien hemm 12 persuna taħdem fid-dinja tax-xogħol għal kull pensjonant u llum il-ġurnata dik il-figura ġiet niżgata taħt l-erba' minn nies għal kull pensjonant. Differenza kbira u sa 2050 mistenni jkun hemm tnejn min nies biss jaħdmu għal kull persuna ritirata. U dan huwa dovut għal fatt li qed ikollna inqas tfal? Dik hija fattur prinċipali, ġifieri li r-rata ta' fertilità naqset ħafna allura qed jidħlu inqas nies fid-dinja tax-xogħol minn kemm kien hemm qabel. Dik hija fattur li qed jikkontribwixxi bil-kbir għal din il-ħaġa. Biss anke mbagħad meta persuna tidħol fid-dinja tax-xogħol, il-fatt li żdiedet ukoll il-life expectancy tan-nies għal diversi raġunijiet. Qed niġu ħafna iktar, allura meta persuna tidħol fil-età tal-pensjoni biex ngħidu hekk, qed ikollha bżonn tirċiev il-pensjoni għal ħafna iktar snin. U llum wasalna fil-stati, pereżempju qed noqorbu għal sitwazzjoni fejn persuna qed iddum tirċiev pensjoni daqs jekk mhux iktar mis-snin li tkun qattat tikkontribwixxi fid-dinja tax-xogħol. Jiġifieri qed nerġgħu lejn dik is-sitwazzjoni. Għal Malta bħalissa għaw kważi 1500 persuna li qabżet id-90 sena. Sa 2050 mistenni li jkun hawn iktar minn 3000 persuna li qabżet il-100 sena. Ġo kemm snin itwal ta' pensjoni xirċievu. Forsi fil-futur nibdew naħdu iktar ukoll, forsi llum sa 65, diġà żdiedet, naħseb nibdew naħdmu sa 70 sena. U llum kif qiegħda il-pensjoni huma bbingħati ma' żewġ terzi ta' tul tal-individwu. Ma' kulħadd ser jiġifi żewġ terzi tal-paga f'pensjoni? Din hija domanda interessanti għaliex iva il-pensjoni tinħadem fuq żewġ terzi tal-paga plus or minus, però mhux kulħadd jaf li l-pensjoni li jagħti l-gvern hija kkapjata. Li tfisser li jekk inti taqra ċertu ammont ta' paga li hija iktar minn 21,000 lira Maltin, sorry, 21,000 euro, mhux ħad irċievi it-tuters tiegħek. Għaliex? Għax jekk il-pensjoni tal-gvern qed nirreferew għal dawk it-twil dwar 1962 hija kkapjata għal 14,500 plus or minus, l-iktar paga u għal ħat nħadem fuqa biex inti tuħu żewġ terzi hija 21,700. Ġifieri dawk in-nies li qalgħu iktar minn dak l-ammont, xorta l-capping tagħhom ħajbqa 14,500 l-iktar pensjoni għal qal jistgħu jċievu, ġifieri bniedem li qalgħu 30,000 euro, iż-żewġ terzi huma 20,000. Jekk il-capping huma ta' 14,500 huwa kkalkulat biex bniedem iżomm l-istess standard of living ta' meta kien jaħdem għal meta jtira għandu bżonn mill inqas żewġ terzi dik il-paga. Hemm gap sostanzjali li jrid jagħmel tajjeb għal jagħu. Kif ħanamlu tajjeb? Jrid jagħmel tajjeb għal jagħu b'xi mod fosthom taħseb inti għal tip ta' pensjoni privata li nitkellmu fuqha wkoll f'dan il-programm. Sabiex tissupplimenta l-pensjoni tiegħek. U x'għandhom differenti minn dak li ġrew fis-suq? Sewwa, il-gvern is-sena l-oħra introduċa dawk li nsibuhom bħala third pillar pensions li huma pensjonijiet privati u volontari. Ġu jagħmilhom minn irid u jekk irid, biss il-gvern biex inċentiva t-take-up tagħhom qed jagħti tax incentive. Fil-verità ġifieri tax incentive huwa ta' 15% fuq massimu ta' 1000 euro. Ġifieri kull persuna li tinvesti f'pensjoni privata u tpoġġi sa 1000 euro fiha, il-gvern qed jagħti 150 euro l-ura f'benefiċċju fi kreditu ta' taxxa lil kull individwu. 1000 fis-sena. 1000 fis-sena. Ġifieri fil-verità inti issa qed tinvesti 1000 euro imma qed toħroġ mibutek 850 għax 150 qed terġa' tiġi fihom l-ura. Biss
U importanti li nispiegaw ukoll li ma' dan it-tax credit li qed jagħti l-gvern bħala benefiċċju hemm ukoll obbligazzjonijiet. Fosthom pereżempju li jekk inti tħallġu pensjoni privata, imbagħad ma tistax taxxessa qabel tagħlaq 50 sena. U mhux iktar tard minn meta tagħlaq 75 sena. Meta tiġi biex tieħu s-somma fl-aħħar, meta tiġi biex taċċessa, tista' tieħu ammont sħiħ sa 30% minn dak l-ammont li tkun ġemmajt. Il-bqija 70% ruħha raħ tirċevihom ftit-ftit għal numru ta' snin biex tissupplementa l-pensjoni. U x'inhi r-raġuni li tista' taċċessa biss? Ir-raġuni hija li l-intenzjoni tal-gvern hija primarjament sabiex dawk il-flus ma jmarrux biex inti tixtri dar ġdida jew karozza ġdida jew tmur safrawhom fuq kollox, imma edha speċifikament sistema magħmura deżinjata sabiex il-flus jintużaw bħala supplement għall-pensjoni li kien qed jagħti l-gvern. Għaw ħafna nies għaw Malta, per eżempju, jgħixu pensjoni ta' 500-600 fix-xar. Ġifieri, mhux bil-forsi hija biżejjed biex bniedem twassu minn xahar l-ġurnata. Allura dawn huma l-ewwel passi sabiex naslu biex dik il-pensjoni tiġi supplemented b'affarijiet oħra. U it-third pillar din hija it-third pillar pension jgħoddu għal kulħadd? Għall-maġġoranza tan-nies iva għal kulħadd le. Ir-raġuni hija fost ħabba dawn l-obbligazzjoni li semmejtlek, pereżempju, jekk persuna ma tikkwalifikax għal tax credit, mhux bil-forsi qbur jagħmel third pillar pension ma jista' jsib xi ħaġa oħra li tgħotta lih. Jekk persuna pereżempju jixtieq li l-flus jaċċesshom qabel 50 sena, ma tgħodx għalih għax il-liġi ma tippermettix li third pillar pension li tkun qed tirċievi tax credit fuqu taċċessa qabel tal 50. Jew pereżempju xi ħadd li jrid li meta il-third pillar pension timmatura jieħu l-flus kollha f'daqqa. Ma tgħodx għalih għax inti sa 30% biss tista' tieħu f'daqqa l-kumplament ta' toħodhom ftit ftit over a number of years. Jiġifieri li ma tgħodx għal kulħadd tal ħafna min-nies. Iva li tgħodd tal biċċa kbira min-nies, imma jkun hemm dawk individwi li jkun iktar aqli li jħarsu lejn xi ħaġa oħra rather than a third pillar pension. X'inhu l-aħħar messaġġi tiegħek lit-telespettatur u x'inhi dik l-informazzjoni li wieħed għandu jmur u jistaqsi għaliha? Meta jmur għal aktar informazzjoni dwar it-third pillar pension. Aħna bħal ma niġu fuq dar programm ġifieri nagħmlu awareness sessions ma' diversi nies u diversi qdiet, eċetera, eċetera. U tibda tinduna meta tkun qed tagħmel daw presentations. Kemm dak tkun qed tgħid ikun qed toqgħod individwi differenti. Ovvjament il-age groups ikun ivarjaw u dawk ikun diġità' fretta tal-pensjoni speċjalment jirrealizzaw li s-sitwazzjoni li qegħdin fiha għandha bżonn tkun sostnuta b'xi ħaġa oħra. Jiġifieri il-messaġġ li huwa importanti waslu minn hawnhekk huwa li speċjalment dawk li għadhom żgħar fl-età, mhux għax dawk li huma ikbar fl-età għal-età, ma l-benefiċċju huma ħafna ikbar meta bniedem jibda jaħseb minn il-ġurnata għal meta jirtira, f'na drabi llum hija diffiċli nikkonvinċu l-ġenerazzjoni żgħira biex titġemma għal meta jirtiraw. Biss dak huwa messaġġ kien xogħol waslu. L-importanti li tasal fl-età tal-pensjoni b'xi ħaġa mġemma taħt rasek. Biex imbagħad dak kamma titkun ġemmajt, tpoġġieh fuq a financial instrument li jkun jotta li jazisti l-għum u forsi għaddu jridġu zviluppati anka l-qoddim sabiex inti tkun tista' dejjem sostni l-pensjoni tiegħek u tibqa tgħix komdu bħal meta kont tgħix waqt li tkun għadek taħdem. Nirringrazzjak ħafna Mario ta' din l-informazzjoni.